Fuor. Ejna għala mill-fajf. Daqseg diffiċli. Għalina sitt il-wejt. Sittu. Il-wejt, jek da tal-wan. Il-wan, zammilt il-wan. Ejja, stinka, jew stinka. Isma, tista tarġi għalfejn. Għed neġu l-ġim kol-jum jaħasra. Mux ħabba l-xoxt dan. Ħabba l-xoxt. Mela li għedna ħajarfaw, mux il-fara. Il-vara ħerfaw, imma l-xox kulħat jaff. Għalina l-neġu l-ġim hija l-iktar ġurnata importanti. Naħseb mux għalikom l-ġim, ma naħseb u l-iktar ġurnata importanti għal dawk li jemnu. Tifhem, hija l-iktar festa li reliġjożament, jekk inti temmen, hija importanti. Issa inti temmen, Mela. ma nafx jekk jemmenx fik. Kun naf li fil-xoxt hija D-Day, hija l-ġurnata fejn dak li jkun jara jsir xmazza jew le anke n-nisa dakinhar jibdew jikxfu. U vera, anka is-swaba tas-saqajt tkun l-ewwel darba li joħorġu. Wedges, peep toes. Peep toes xikun, bħal peep shows. Isu, ma ta' swaba, tifhem? Għafimni. Tittati naqqa vera dik il-ġurnata, tkun ftit speċjali. Eżempju jenat, anka nqaxxar is-suf. Is-suf? Sepp għandi bżonn, no? Għajlek ma tmurx ħażina x'anka bħala fiżiku tmur aħjar għax ittajjar 3 kilo se jitnek is-suf. U għajma. U tajt dis-sena, moda billi u bla suf. Moda xini moda, jena kieku minnek intajjar, għax ma tiftakarx is-sena għaddit meta morna nomu fl-imkien. Kien ġil Warden u kien ħajt l-eġitazzjoni għax għalli, Mister, mux suppostaw għam il-klip hawnhekk? Ma dak għalija, Mela. Isma, tassu faċli. Għax inneħħuħ. Il-bicċa ġul taż-żaqax. Isma' għalek naraw li ma niżdiet sa dakinhar. Nabdu triq u l-xox noqogħdu bżaqna l-ġewwa hekk. X'taħseb? U anka tista' toħroġ naqas pallejk u ħanarlek. Aħjarek, nagħmlu hekk mela ta' ma nibqax niġu l-ġim. Imma dbati hekk ta'. Mela mhux anka l-ġim dbada ma rajtniex hemm biex tellajt dak il-wejt. U jekk se il-baħar wara l-xox irridu nixxu malja ġdida. U lejna tbaqli tas-sanna dit kull ma għandha. Tlift il-ħabel għax marlina għadha ġbittu għal-mejt u fejġet l-arma, mhux tajja għadha xogħol. Tħallik tiegħek. Mela. Ejja l-mara ma tħallinix, kull sena rid nixxi waħda. Għax tgħidli kif takruha mis-sena l-oħra. Anzi issa rajt waħda vera rħisa hekk bajda. Qed nibża jekk tixxarab tiġini b'trasparenti jidhirli kollox. Le ta? Le. Tivvintax. Għaliex? Ħabba l-Warden, jerġa' jarani u U le ma naħsibx li l-Warden ikollu tromba fuq.